Il-Federazzjoni Maltija l-Produtturi tal-Agwakultura qed tipproponi li jkun hemm kameras tas-sigurtà f'portijiet u żoni oħra qrib ix-xtajtiet sabiex ħadd ma jdaħħal ton illegali. Din hija waħda minn miżuri ġodda li qed tipproponi l-Federazzjoni sabiex ikun hemm aktar kontrolli u tissaħħaħ l-industrija tat-ton f'pajjiżna. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Kap Eżekuttiv tal-Federazzjoni Maltija l-Produtturi tal-Akwakultura Charles Guder qal li qed jiġi propost li jkun hemm sistema ta' punti bħas sistema ta' punti tas-sewqan biex min jikser il-liġi jkun jista' jitlef il-liċenzja. Saħaq li din is-sistema għandha tapplika kemm għas-sajjieda kemm għall-bejgħa tal-ħut kif ukoll għas-sidin tar-ristoranti. Il-Federazzjoni qed tipproponi wkoll li pajjiżna jkollu makkinarju tad-DNA li jistabbilixxi jekk ħuta li tinstab ma' xtajta ix-xton tal-fish farm jew le. Charles Guder qal li f'pajjiżna hawn 4 operaturi tal-fish farms u li jitħabtu wiċċhom ma' sitwazzjoni fejn ġieli jkun hemm ammont ta' sajjieda jistgħu qrib il-gaġeġ tat-ton tagħhom. Aħna nkunu qegħdin noqsu jekk bħala pajjiż ma nkomplux nimbuttaw il qudiem miżuri ta' kontroll infurzar illi imorru lil hinn minn dak illi jirrikjedu fuqna regolamenti internazzjonali u liġijiet nazzjonali. U allura il-pakkett ta' miżuri u kontrolli qegħdin nipproponuhom u lill-Gvern diġà qed juri l-appoġġ lehom biex inkomplu nżidu ir-responsabilità wara kollox l-interess tagħna huwa l-interess tal-ispeċi. Dwar il-fenomenu tar-rawa bajda fil-baħar, il-Federazzjoni qalet li ħafna drabi dan huwa fenomenu naturali u mhux ikun ħireġ mill-fish farms. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.